Insellmilkom, illum il-ġimgħa 23 ta' Ottubru, infakru lil San Ġwan ta' Capestrano, patri Franġiskan li dar l-Ewropa jxandar il-kelma u jsaħħaħ il-fidi nisranija. Nilqakom għal Quddiesa u Rużarju immexxija mill-Arċisqof Charles Xikluna. Fl-Evanġelu tal-lum Ġesu jistedinna narfu it-triqat tiegħu fir-realtajiet differenti ta' kull żmien u b'kuraġġ inwasslu l-kelma tiegħu mingħajr biża' biex inkunu dawl veru għall-oħrajn. Siru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Kif għadkom kemm smajtu llum it-23 ta' Ottubru l-Knisja tfakkar Quddies Franġiskan li twieled fl-1486 u miet 100 sena qabel l-assedju l-kbir tagħna, jiġifieri miet fl-1456. Magħruf ta' Capestrano għax kif tafu l-Franġiskani ma jibqgħux jużaw il-kunjom tagħhom almenu meta għandna diversi qaddisin Franġiskani imma huma magħrufin mill-post fejn twildu. Ġwanni twieled f'post fl-Abruzzo fl-Italja jismu Capestrano, mhux il-bogħod minn Pesaro, mhux il-bogħod mill-Kosta Adriatika. Kien bniedem interessanti ħafna anke mit-twelid għax missieru kien Ġermaniż, ommu kienet Taljana, immaġinaw tifel ta' Ġermaniż kemm jispikka anke minħabba l-fiżjonomija tiegħu. U tgħallem il-liġi, sar avukat u sar imħallef. Mbagħad bil-gwerra bejn Perugia u Rimini ġie arrestat u spiċċa priġunier. U hemmhekk inbidlet ħajtu. U sar Franġiskan. Ovvjament kien ta' bniedem ta' skola kbira, kien jaf jippiritka bil-Latin, ħafna drabi kien imur f'postijiet madwar l-Ewropa jippiritka bil-Latin u jkollu xi ħadd jagħmel it-traduzzjoni ta' dak li qed jgħid. Imma magħruf ukoll għal fatt li meta il-Misilmin bdew jattakkaw l-Ewropa fl-1453 waqgħet il-belt ta' Kostantinopoli, llum Istanbul. Kienet belt nisranija qawwija ħafna, l-Ottomani ħaduha u għamluha belt Musulmana bħalma sfortunatament reġgħet illum għaliex iddeċidew li l-ikbar knisja li bena Kostantinu anzi Ġustinjanu, il-Hagia Sofija terġa' ssir moskeja, bidlu l-knejjes kollha Kristjani f'moskej, u bdew jagħmlu hekk jersqu lejn iċ-ċentru tal-Ewropa. San Ġwan Capestrano ħeġġeġ in-nies biex jieqfu din l-invażjoni li l-idea tagħha kienet li teqret il-Kristjaneżimu u l-knejjes tagħmilhom moskej kollha kemm huma. U ħadem ħafna fil-battalja ta' Belgrad fis-Serbja. Huwa magħruf anke bħala l-patrun tal-kappillani militari. Jien għalhekk nieħu l-opportunità nsellem il-Fader Joe Meli li huwa l-kappillan tal-armata f'pajjiżna. Tant kien maħbub mis-soldati u mill-ġenerali anzi hu li mexxa il-battalja li rebħu l-insara u bekk bħalma reġa' ġara 100 sena wara u Malta l-insara setgħu jkomplu bil-libertà reliġjuża li jistħoq ilhom. Nitolbu l-interċessjoni ta' dan il-Franġiskan, San Ġwan ta' Capestrano, b'mod speċjali għal membri tal-armata li fil-Mediterran illum ma jiġġieldux kontra l-Ottomani imma jiġġieldu kontra il-kefrija tal-bnedmin. U nitolbu li huma jkunu mal-parti ta' dawk li jgħinu u mhux ifixklu u għalhekk nirringrazzjahom ta' kemm għamlu u
u jibqgħu jagħmlu missjonijiet ta' salvataġġ. Dejjem nitolbu fuqhom propju l-protezzjoni tal-patrun tagħhom, San Ġwan ta' Capestrano. Fil-bidu ta' din il-Quddiesa jew nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna u nitolbuh maħfra mill-qalb. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla jindbat lil San Ġwan ta' Capestrano biex iqawwi l-poplu fidil tiegħek fi żminijiet ta' biża' u dwejjaq. Żommna sħaħ taħt il-ħarsien tiegħek u mexxi dejjem il-Knisja tiegħek fis-sliem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jissaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lill-Efesin. Ħuti, inħeġġiġkom jien, il-priġunier tal-mulej, biex timxu sewwa skont is-sejħa li biha kontu imsejħin. Billi bl-umiltà kollha, bil-ħlewwa u bis-sabar taħmlu u tħobbu l-xulxin. Ħabirku biex iżommu spirtu wieħed bir-rabta tas-sliem, ġisem wieħed u ruħ waħda, l-istess kif kontu msejħa għal tama waħda, mulej wieħed, fidi waħda, mamudija waħda, Alla wieħed u missier ta' kulħadd, li hu fuq kulħadd, b'kulħadd u f'kulħadd. Il-kelma tal-mulej. Aħna nfittxu l-wiċċek mulej, aħna nfittxu l-wiċċek mulej. Tal-mulej il-art u kull ma fiha, id-dinja u kull ma jgħix fiha, għaxu fuq l-ibħra waqqafa u fuq ix-xmajjar fis-sod qiegħda, ngħidu flimkien, aħna nfittxu l-wiċċek mulej. Min jista' jitla fuq l-għolja tal-mulej? Min joqgħod fil-post imqaddes tiegħu? Min għandu jdejh indaf u qalbu safja, min ma jagħtix ruħu għal fruha, ngħidu flimkien, aħna nfittxu l-wiċċek mulej. Dan ikollu barka mingħand il-mulej u l-ħlas li ħaqqu minn Alla, is-Salvatur tiegħu. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxuh, li jfittxu l-wiċċek Alla ta' Ġakob. Ngħidu flimkien, aħna nfittxu l-wiċċek mulej. Infaħrek missier sit is-sema u l-art, għax int dawn il-ħwejjeġ tas-saltna u rejthom li ċkejknin. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lin-nies: meta taraw sħaba tila mill-punent malajr tgħidu li tkun ġejja x-xita u hekk jiġri. U meta jonfoħ ir-riħ isfel tgħidu li sħana se tagħmel u tagħmel tassew. U ċuħ boħra. Tafu taqraw wiċċ is-sema u wiċċ l-art ukoll. Mela iż-żmien ta' issa, kif ma tafux tfissruh? U għala ma tiġġudikawx intom stess x'inhu sewwa. Jekk xi ħadd ikun se jtellak il-qorti intu sejjer miegħu quddiem il-maġistrat, ħabbrek biex tirranġa miegħu kif tkun u għadkom fit-triq li ma jmurx ikaxkrek quddiem l-imħallef u l-imħallef jagħtik f'idejn l-esekutur tas-sentenza u dan imbagħad jitfak il-ħabs. Għax kif ngħidlek jien ma toħroġ minn hemm qabel ma tkun ħallast sal-inqas ħabba. Il-kelma tal-mulej. Tifħiri lek Kristu. Tal-im tal-Evanġelju nitnatfu minn dnubietna. Il-mulej jinsisti fuq il-kapaċità tagħna li narfu
is-sinjali. Għala ma tiġġudikawx intom stess x'inhu is-sewwa. Qiegħed jirreferi wkoll għal istint qawwi li aħna nsejħulu il-kuxjenza. Il-kuxjenza hija dak ir-raġunament tal-qalb mhux biss tal-moħħ, imma tal-qalb u tal-moħħ li jikkonvinċina x'inhu sewwa u x'inhu mhux sewwa, x'inhu ħażin. Jallimna nażlu bejn it-tajjeb u l-ħażin. Il-mulej qed ifakkarna li aħna fil-qalb tagħna jekk inkunu onesti magħna nfusna għandna dan id-don, għandna din il-kapaċità li niġġudikaw aħna stess x'inhu sewwa. U għalhekk huwa tajjeb li l-Istat jirrikonoxxi l-qawwa tal-kuxjenza tal-individwu imma anke wkoll aħna nirrispettaw il-kuxjenza tagħna. Tkun jibsa meta xi ħadd jitolbok timxi kontra l-kuxjenza tiegħek. Il-mulej qed ifakkarna li aħna mhux biss għandna l-kapaċità narfu imma wkoll niddeċiedu skont il-kuxjenza tagħna. U jgħidilna mhux aħjar inti u sejjer lejn it-tribunal tirranġa qabel jekk indunajt li għamilt żball. Ipprova rranġaħ. Uħud minna inwebsu rasna biex ta' parsi ma naqgħux aċċajt. Imma l-irġulija titlob li jekk jien ndunajt li għamilt żball. Nammetti, nirranġa. Anke għaliex jekk ma nagħmilx hekk il-konsegwenzi jistgħu jkunu koroħ li ma jogħġbunix. Llum il-mulej qed jallimna żewġ hekk regoli ta' prudenza. Inti għandek il-qawwa tagħżel bejn it-tajjeb u l-ħażin, imxu fuqha. Jekk inti tinduna li qiegħed fl-iżball, irranġa qabel l-iżball tiegħek jekk tista' tirranġah. U x'aħjar milli nkomplu bil-konsegwenzi jibsa tal-ħmerijiet li nkunu għamilna. U din xi tfisser li aħna naraw u naqraw is-sinjali ta' żminijiet. Il-mulej qed jallimna xi ħaġa minn dak li għaddejjin minnu. Nistgħu nitgħallmu xi ħaġa jekk aħna nidħlu fina nfusna u narfu x'inhu li żjed affarijiet prezzjużi tas-sew, ma tas-sew mhux il-fruqa. X'inhu ma l-għażliet li għandna nagħmlu, l-istil ta' ħajja li nistgħu ngħixu bih. Aħna nfakru li San Ġwan ta' Capestrano qed infakru Franġiskan għaref li mexa mal-Ewropa kollha jippriedka wkoll il-qawwa tal-isem ta' Ġesu. U nitolbu l-interċessjoni tiegħu biex aħna l-insara ma nafdaw f'xejn li fil-qawwa tal-isem qaddis ta' Ġesu. Ta' San Ġwan ta' Capestrano dan il-qaddis Franġiskan ejjew nitolbu għall-mexja tal-ġnus biex jarfu s-sinjali ta' żminijiet. Sinjali li qed jgħallmuna naħsbu f'xulxin, mhux biss fina nfusna, imma f'xulxin. Fuq livell lokali, fuq livell nazzjonali, fuq livell globali. Nitolbu għal predikaturi kollha biex ikollhom il-ħeġġa u l-ispirtu ta' umiltà imma wkoll ta' kuraġġ li kellu San Ġwan ta' Capestrano. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal membri kollha tal-Forzi Armati kemm f'pajjiżna kemm madwar id-dinja u nitolbu ħafna għas-saċerdoti li jkunu magħżula u mibgħuta biex ikunu kappillani tal-armata. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għall-Ewropa mill-quta mill-ġdid
minn ondata ġdida, minn mewġa ġdida tal-COVID-19, nitolbu għal pajjiżna, nitolbu mhux biss għal morda imma wkoll għall awtoritajiet tas-saħħa, l-frontliners, għan-nersi sal kull min qiegħed jieħu ħsieb il-morda tagħna u nitolbu li jkollna faraġġ u saħħa. Nitolbu. Isma'na nitolbu mulej. Nitolbu għal ħutna li mietu f'dawn l-aħħar sigħat u f'dawn l-aħħar ġranet biex intom mulej tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Isma'na nitolbu mulej. Bl-interċessjoni ta' San Ġwan ta' Capestrano nitolbuk mulej tagħtina spiritu ta' erf u ta' safa bi Kristu sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej milej sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. O Alla li tista' kollox ixħed il-ħarsa tiegħek lejn il-vittma li se nofrulek fit-tifkira ta' San Ġwan ta' Capestrano u għamel infaslu ħajjitna fuq dak li qegħdin nagħmlu fiċ-ċelebrazzjoni tal-misteru tal-passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu li għaxu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-feħ li l-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Ġwan ta' Capestrano, int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Issaħħaħa fil-erf bit-talim li hu xandar u tilqa' talb li għamillek għal ħarsin tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek linu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smewwiet. Imbirek min ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal-ħobs ratti l-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' ratti l-ħajr tal id-disċipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dawnu l-misteru tal-fidi. Inħabbru mewtiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja.
Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxelda mad-dinja kollha. U taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħolli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddissin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u li nagħmlu li ben ta' Alla, Ġesu, għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titind kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna palma naħfru li minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-Apostli tiegħek. Nħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jintrid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan li ġisem u d-demm qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-demm tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla. Danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejja. Ġisem u d-demm ta' Kristu. Jaħarsuni għal ħajja ta' dejjem.
talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej bis-saħħa ta' dan il-misteru wettaq lil qaddija tiegħek fil-fidi vera li għalija San Ġwan ta' Capestrano ħabbrek bla qiegħda tul ħajtu kollha. Għamel li kull imkien nagħtu xhieda għaliha bil-kliem u bil-emil. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Liberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej, Irroddu irroddu ħajr lill-Alla. Nofru dan ir-Rużarju llum għal membri kollha tal-Forzi Armati u b'mod speċjali għal kappillani tal-Armata madwar id-dinja kollha, inkluż f'pajjiżna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani wara l-għaraq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. U la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa.
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tadbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie marbut ma' kolonna u flagellat. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, kull li trid int kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tal-batija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie nkurunat kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, kull li trid int kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Konsidraw nikkontemplaw. Fir-raba misteru minn tal-batija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smewwiet itqaddes ismek tiġi saltnatek e kulli titint kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bi-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bi-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tad-batija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu salbuh u tliet ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smewwiet itqaddes ismek tiġi saltnatek e kulli titint kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa.
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Omm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Omm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Omm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Omm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Omm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Omm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Omm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Omm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Omm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu, aħna nibku nolfqu f'dan l-wiet ta' dmuħ. Jagħmel avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Tlob għalina Quddiesa Omm Alla, biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet titqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikulli tritint kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfirna d-nubietna bħalma naħfru l-naħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Omm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-daw ta' dejjem jiddifu. jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu smana, Kristu il-qattal b'tana, Kristu il-qattal Missier Etern Alla, enna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, enna lina, Spiritu Quddies Alla, enna lina, Trinità Quddies Alla wieħed, enna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Omm Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' ġbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-grazzja talla, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-pariri tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollu kaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull ima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-dusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħtana, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tjiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka ta' rab tal-ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewkba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midimbin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina,
Għajnuna tal-insara, itlob għalina, Sultana tal-anġli, itlob għalina, Sultana tal-patriarki, itlob għalina, Sultana tal-profeti, itlob għalina, Sultana tal-apostli, itlob għalina, Sultana tal-martri, itlob għalina, Sultana tal-konfessuri, itlob għalina, Sultana tal-verġni, itlob għalina, Sultana tal-qaddissin kollha, itlob għalina, Sultana mnisla minħal l-ewwel teba, itlob għalina, Sultana mtella s-sema, itlob għalina, Sultana tal-Rużarju mqaddes, itlob għalina, Sultana tal-familja, itlob għalina, Sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Malla biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. U Alla li rrit li matħabira tal-anġlu li bentijek isir bniedem fil-ġuf tal-Veġni Mqazza Marija. Għatina nitolbuk li nistqarruhom Malla li nkunu mejjunin mit-talb tagħha l-istess Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. U inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema, idfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ hekk ikun. San Giuseppe ta' qalb safja, Itlob għalina, Santu Rokku, itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, San Juan ta' Capestrano, itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza immakolata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġi u l-qaddisin kollha tiegħu.
it-talba tar-Rużarju twassalna fit-tmiem dan il-mument ta' talb għall-lum. Infakkarkom li min jixtieq jgħin li l-Knisja tkompli ħidmietha fis-soċjetà b'mod speċjali f'din is-sitwazzjoni li ninsabu fiha huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji jsibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Min m'għandux aċċess għal dan il-website jista' jċempel filgħodu għal aktar dettalji fuq 21-24-1281. Grazzi bil-qudiem tal-ġenerożità tagħkom u nawguralkom ilkoll il-kumplament tal-jum it-tajjeb.